Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Tsupparditanti nieda il-proġett Anchor, inizjattiva bl-użu tal-intelligenza artifiċjali intenzjonata biex tħares il-benesseri ta' professjonisti fattaw sma' b'responsabiltajiet għolin. B'kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-Università ta' Malta, il-proġett ukoll jirrappreżenta l-impenn nazzjonali lejn l-innovazzjoni responsabbli u l-benesseri ta' professjonisti li jġorru rwol impenjattivi fis-soċjetà, inkluż dawk fil-kura tas-saħħa, servizzi ta' emerġenza, l-edukazzjoni u tmexxija. Għad-Tsupparditanti enfasizza li l-edukazzjoni u r-riċerka jibqgħu l-aqwa investiment biex anki dawk fl-ogħla livelli jkunu attrezzati aħjar u jibqgħu reżiljenti f'sitwazzjonijiet diffiċli. Tenna li dan il-proġett iħaddam flimkien il-qasam diġitali u l-benesseri. Permezz ta' din il-proġett Anchor u anke l-għodda tal-intelligenza artifiċjali u l-psikoloġija se nkunu qegħdin nimplementaw dan il-proġett sabiex inkomplu ntejbu il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Il-proġett Anchor qed jindirizza talbiet emozzjonali u mentali li ħafna drabi jitwarbu f'postijiet tax-xogħol illi jġorru pressjoni kbira u permezz ta' dan il-qafas qed jinbena pedament għal għodda diġitali futura forma ta' mobile app li fiċ-ċentru tagħha se jkollha evidenza xjentifika u l-esperjenza umana. Preżenti għat-tnedija kien hemm Dr. Bernice Sant, ir-riċerkatriċi ewlenija tal-proġett, li spjegat kif sawret il-pedament psikoloġiku ta' Anchor fuq metodi rikonoxxuti internazzjonalment fosthom l-Acceptance and Commitment Therapy ACT u l-Mindfulness. Il-professur Matthew Montebello u t-tim mill-Università kellhom rwol kruċjali biex jiġi assigurat li l-proġett ikun allienat mal-qafas regolatorju tal-intelligenza artifiċjali u l-integrità etika.